Is-servizzi tal-kura primarja nida Programm Nazzjonali tal-Eżaminar Glaukoma għal dawk li għandhom il-fuq minn 40 sena. Dan is-servizz ta' prevenzjoni huwa mmirat għal persuni li għadhom mhumiex jesperjenzaw sintomi ta' glaukoma u dan bilan li din il-kundizzjoni tkun identifikata fl-istadji bikrin tagħha u għalhekk jinbeda trattament mill-bidunet. Il-professjonisti tas-saħħa li jmexxu dan is-servizz spjegaw li 5% tal-persuni li diġà għamlu użu minn dan is-servizz fil-komunità kienu riferuti liċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana għal testijiet ulterjuri tal-għajnejn. Waqt żjara fil-klinika tal-komunità tal-Belt Valletta fejn qed jiġi offrut dan is-servizz mingħajr il-bżonn ta' riferta, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern spjega kif minkejja il-glaukoma ġeneralment tibda tħalli l-effetti kifra tagħha f'persuni tal-fuq minn 60 sena permezz ta' dijanjosi bikrija dawn jistgħu jkunu evitati wkoll. Id-Deputat Prim Ministru appella lill-adulti tal-fuq minn 40 sena u kif ukoll individwi li batu mid-diabete jew li għandhom storja ta' glaukoma fil-familja sabiex jagħmlu użu minn dan is-servizz effiċjenti li se jibda jkun offrut mill-kliniċi tal-komunità kollha skont skeda aġġornata mill-kura tas-saħħa primarja u għafaħħar din l-inizjattiva li tingħaqad mas-servizzi l-oħra speċjalizzati tal-għajnejn offruti miċ-Ċentru tal-Eċċellenza tal-Għajnejn fil-Furjana.